It-tnedija llum ta' paġna speċifika ta' YouTube għal Malta www.youtube.com.mt huwa pass importanti għal YouTubers Maltin, dawk li joħolqu l-kontenut kif ukoll dawk li jużawh. Dan mhux biss għaliex il-kontenut lokali jkun aktar aċċessibbli online, iżda l-kontenut iġġenerat minn Maltin, inkluż bosta artisti, jista' jiġi promoss aħjar. U pass ieħor ukoll biex il-YouTubers Maltin ikunu kumpensati finanzjarjament għal kontenut iġġenerat online. Francis Zammid-Dimek għal dan wara li YouTube ħabbru tnedija ta' verżjoni speċifika u domain lokali għal Malta, disponibbli bl-Ingliż fuq www.youtube.com.mt. YouTube ħabru wkoll li se jespandu l-YouTube Partnership Program għal Malta iktar tard din is-sena biex dawk li joħolqu l-kontenut ikunu jistgħu jaqilgħu il-flus mill-videos tagħhom u jkollhom aċċess għal bosta għodda u riżorsi biex jagħmlu użu aħjar mill-kontenut tagħhom fuq YouTube. Zammid-Dimek żied jgħid li YouTube hu pjattaforma importanti b'mod speċjali għal artisti żgħażagħ li jridu jesponu t-talenti tagħhom, għalhekk dawn il-passi se jkomplu jgħinu lill-artisti lokali u jtuhom udjenzi akbar u appoġġ finanzjarju. F'Marzu li għadda Zammid-Dimek organizza sessjoni ta' taħriġ għal komunità Maltija ta' YouTube u stieden esperti tal-YouTube biex jaqsmu l-arfin tagħhom ma' diversi Maltin u għawċin li joħolqu l-kontenut online biex ikunu jafu aktar kif jistgħu jsaħħu l-vuċi tagħhom permezz ta' workshops differenti f'livelli differenti. Zammid-Dimek ilu wkoll jappoġġja l-komunità Maltija tal-YouTube billi jinsisti għal kumpens finanzjarju għal kontenut li jiġġeneraw u jxerdu fuq YouTube. Zammid-Dimek irringrazzja wkoll il-kellima tal-Partit Nazzjonalista għall-Kultura u l-Midja Therese Komodini Kakija li wkoll ħadmet biex dan kollu jimmaterjalizza, inkluż meta kienet MEP fid-dawl ta' responsabilità tagħha fit-tmexxija tar-riforma tal-copyright. F'Marzu li għadda, Net News ippubblika kummenti ta' uffiċjal ta' YouTube li qal li għaddejja ħidma biex il-Maltin ikunu jistgħu jitħallsu għal videos li jtellaw online.